L-ewwel Airbus A350 tal-kumpanija Lufthansa wasal f'pajjiżna, kif il-manutenzjoni u t-tiswijja tiegħu se tkun kollha kemm hi f'idejn il-ħaddiema Maltin. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Lufthansa Technic spjega kif dan l-ajruplan huwa triq il-quddiem għas-settur tal-avjazzjoni minħabba l-attrezzar modern li fih. Stqar li 85% tal-ħaddiema tal-kumpanija huma Maltin u dan kollha huma mħarġa u preparati biex jaħdmu fuq ajruplani ta' dan il-livell. Dan l-ajruplan li wasal f'pajjiżna itir fuq titjiri twal. The support of the respective government ministries and the schemes that have been applied have been very helpful for us as well in the setting up of the company and the future development. Il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar Silvio Schembri spjega kif il-proġett huwa investiment li jolqot firxa wiesa ta' impjegati u għalhekk il-Gvern irid jara li jkompli jkabbar il-kollaborazzjoni ma' kumpaniji internazzjonali rinomati. Dan hu l-mod kif irridu naħdmu. Nesplojtjaw kemm jista' jkun il-kuntatti li għandna ma' dawn il-kumpaniji, ħalli naraw li nġibu lejn pajjiżna iktar negozju li mbagħad irrendi għal iktar opportunitajiet taż-żgħażagħ Malti u Mawċin. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Owen Bonnici stqar li dan l-investiment juri l-fiduċja li dawn il-kumpaniji għandhom fil-ħaddiema Maltin u għalhekk saħaq fuq l-importanza li jkompli jikber it-taħriġ offrut lill-istudenti f'pajjiżna. Minn 650 impjegat f'din il-kumpanija, wieħed minn kull 5 huwa student li qed jiġi ttrejnjat f'din il-ħidma. U naraw ukoll li hemm kollox 500 persuna illi permezz tal-ħidma bejn Emcast u Lufthansa Technic propju sabu karriera f'dan is-settur. Il-Ministru għat-Turiżmu Ġulja Farrugia Portelli saħqet dwar l-importanza li tkompli tikber il-konnettività ma' pajjiżi oħra bl-introduzzjoni ta' iżjed rotot ta' titjiriet minn u lejn pajjiżna. Rridu naraw li Malta tkun il-konnettività tagħna ma' pajjiżi oħra inkomplu nżiduha minn design destinazzjoni tlajna l-130 u nħares il-quddiem biex inkomplu nżidu dawn ir-rotot lejn u minn Malta. Il-kumpanija Lufthansa Technic Malta għandha ċertifikazzjoni bħala l-ewwel kumpanija fil-grupp Lufthansa Technic li kapaċi tagħmel manutenzjoni fuq l-aktar ajruplani moderni bħala ajruplan li wasal f'pajjiżna. Il-kumpanija dejja wkoll fuq proġett ieħor ta' bini ta' hangar ġdid rib il-faċilitajiet li għandha f'Malta. Lufthansa Technic Malta investit aktar minn 3,600,000 euro biex tkun tista' tagħmel manutenzjoni fuq l-aktar ajruplani moderni fis-suq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.